Sa ftit ġranet ilu, persuni li huma diretturi jew segretarji f'kumpanija waħda jew tnejn ma kellhomx bżonn jitolbu l-awtorizzazzjoni jew jirreġistraw mal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Iżda issa bir-regolamenti l-ġodda dawn iridu jinnotifikaw lill-awtorità bis-servizzi illi qegħdin joffru. Il-kap tal-Company Service Providers fl-MFSA, Alison Cortez, spjegat li dan ser jien l-awtorità sabiex ikollha idea aktar ċara ta' min qed jokkupa dawn il-pożizzjonijiet u bekk is-settur finanzjarju f'Malta se jissaħħaħ f'dik li hija sigurtà u integrità. Service providers huma meqjusa bħala settur importanti ħafna għax huma meqjusin bħala il-gatekeepers tal-servizzi finanzjarji Malta. Meta jkun hemm kumpaniji minn barra minn Malta li jridu jissettjaw għaw Malta, l-ewwel li imorru huwa għand company service providers. Allura huwa importanti li l-company service providers ikollhom il-rekwiżiti neċessarji biex jipprevenu milli Malta tiġi użata għal finijiet li huma mhux daqshekk sbieħ għal pajjiż bħal ħasil ta' flus jew frodi. Komplittajt li wara li tinġabar l-informazzjoni, il-pjanu li jsir assessjar tar-riskju sabiex ikunu magħrufa r-riskju tal-ġurisdizzjoni u jkunu jistgħu jittieħdu l-passi neċessarji. In-notifika għandha ssir sa 16 ta' Lulju.